Il-bżonn li l-Prim Ministru Robert Abela jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn għal ġid ta' pajjiżna kien il-messaġġ fil-qofol tad-diskorsi tad-deputati nazzjonalisti waqt dialogu fin-Naxxar. Naħseb li taqblu miegħi li issa li għandna Prim Ministru ġdid, il-poplu bir-raġun jistenna li l-prijorità ewlenija tiegħu għandha tkun li qabel kollox jirreġġa' lura lil pajjiżna għan-normalità li permettilna ngħixu ħajja li sa ftit ta' snin ilu konna mdorrijin ngħixu. Ta' priorità wkoll il-bżonn urġenti li jistinka biex itejjeb u jikseb lura r-reputazzjoni tajba li kellna ma' pajjiżi ġirien tagħna. Għalet dan il-kellima tal-oppożizzjoni dwar l-anzjanità attiva, persuni b'diżabilità u ġlida kontra d-dipendenzi u l-vizzi. Maria De Guara li talbet biex il-gvern immexxi minn Robert Abela jassigura li kulħadd iħallas ta' dak li jagħmel u minnu għaliex b'hekk biss il-Maltin u l-Awċin jerġgħu jkollhom il-fiduċja f'dawk li jmexxu lil pajjiżna. Qalet li hemm bżonn li l-Partit Laburista jkompli jaħdem għar-reputazzjoni ta' pajjiżna, hekk kif mingħajr stabbiltà politika ma nistgħux nattiraw ekonomija b'saħħitha. Min-naħa tiegħu l-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar il-Kunsilli Lokali, Komunitajiet u Fondi Ewropej, Robert Kutajjar, saħaq li minkejja li l-Gvern Laburista dejjem tkellem dwar il-kontinwità dan mhux jidher mit-tmexxija preżenti. Fejn il-kontinwità? Meta fost l-ewwel deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru Robert Abela kien li neħħa lill-Ministru tal-Ġustizzja. Kemm tkellimna illi ma kienx qed tiġi mħarsa il-ġustizzja, kemm konna qegħdin nitkellmu kontinwament illi qegħdin naraw li qed tiġi mxekkla mill-istituzzjonijiet illi ħataf l-istess gvern. Mela kellna raġun ħbib tiegħi meta tlabna lill-Ministru Owen Bonnici jerfa' ir-responsabilità. Kutajjar saħalim billi l-Prim Ministru Robert Abela ċaqlaq lin-nies fl-irwol tagħhom għal pajjiżna miegħu xorta waħda ta' għandu nies li kienu involuti fil-gvern korrott ta' Muscat. Il-kellima tal-Oppożizzjoni dwar id-drittijiet indaqs, libertajiet ċivili u drittijiet ta' ċittadini, Claudette Buttigieg, talbet spjegazzjoni għaliex il-Prim Ministru li wieħed jistenna li jmexxi l-pajjiż bidla, irringrazzja lil min ħarab milli jipproteġi lil pajjiżna. U għalhekk li ma fimx għalfejn il-Prim Ministru l-ġdid Robert Abela irringrazzja lill-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar. U jena ngħid ringrazzjament ta' xiex. Ringrazzjament tal-li ma rrestax nies li għax huma qrib Joseph Muscat kellhom il-protezzjoni tal-istess kummissarju u għaġevolhom sempliċiment billi m'għamilx dmiru u għadhom barra sal-lum. Ringrazzjament tal-li m'għamilx dak li kellu jagħmel, tal-li tappan ir-reputazzjoni tal-Korp tal-Pulizija. Buttigieg kompli tfakret f'diversi azzjonijiet laħa Gvern Laburista fosthom il-kuntratt tal-Elettrogas u s-sit tal-ITS li għamlu ħsara lil pajjiżna filwaqt li tittama li l-Prim Ministru ġdid iħalli l-ċittadini Maltin jgħixu ħajja normali.